Il-Gvern u l-Kamra tal-Inġiniera nedew kampanja mirata biex tressaq studenti lejn l-inġinerija. Il-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Clifton Grima qal li din hija linja tax-xogħol li toffri opportunitajiet diversi u din il-kampanja partikolari hija eżempju ta' kif wieħed jista' jibbenefika mill-iskema tal-Gvern għal proġetti tal-għaqdiet volontarji. Bħala Gvern nemmnu li dan is-settur jista' jikber u jilħaq il-miri neċessarji. Nemmnu li bħala Gvern irridu nagħtu l-ispazju neċessarju f'dan il-każ lill-Kunsill Malti għall-Volontarjat u lill-Kamra tal-Inġiniera sabiex jagħmlu kollaborazzjoni bejniethom u permezz tal-iskema ta' finanzjament VOPS ikunu jistgħu proprju jilħqu aktar studenti, aktar żgħażagħ u anke aktar tfal li jkunu jistgħu potenzjalment iħarsu l-qudiem għal karriera proprju f'dan is-settur. Il-President tal-Kamra tal-Inġiniera Malcolm Zammit qal li l-kampanja se tolqot lil dawk affaxxinati bix-xjenza u t-teknoloġija li jixtiequ jtejbu l-ħajja ta' madwarhom permezz ta' din il-linja ta' xogħol. Faħar ukoll l-iskema tal-fondi għal proġetti tal-għaqdiet volontarji li mingħajrha din il-kampanja ma setgħetx issir. Għaldaqstant irrid tal-proġett aħna ħadnieh taħt applikajna b'suċċess għall-iskema fondi tal-VOPS tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat u għaldaqstant għandi ngħid li proġetti bħal dawn jagħtuk mhux biss il-fondi, però jagħtuk il-kapaċità, jaġevolawk sabiex anki taħdem ma' għaqdiet volontarji oħra. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat Mauro Panċ Paraskandolo sostna kif hemm diversi għaqdiet volontari illi jsibu spalla minn skemi ta' fondi simili. Fil-fatt huwa lan tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat illi dar jara illi dawn il-proġetti jkunu ta' suċċess b'tali mod illi nkunu nistgħu nkunu żjed ta' servizz għall-komunità u għall-għaqdiet fihom infushom.